Filmat ippubblikat online forma ta' velja virtuali fil-jum li fakkar il-41 xahar mill-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia l-Aqda Repubblika u Occupy Justice permezz ta' diversi kelliema miqudiem il-qorti insistew li se jibqgħu jistinkaw biex issir ġustizzja. Il-messaġġ kien wieħed ċar: għadna nistennew ġustizzja, qatt ma nifqu nitolbu ġustizzja għal Daphne u l-istejjer tagħha, aħna hawn qegħdin u hawn se nibqgħu. Tul il-fġieli ma naqsux il-messaġġi diretti lill-Prim Ministru Robert Abela fejn Repubblika saħħu li ħadd mhu jemmen lill-Prim Ministru għaliex tilef il-kontroll ta' kollox u ma jista' jikkontrolla xejn. Repubblika saħħu li Robert Abela qed jgħiddet li jekk jibqgħu jikkritikaw lill-Gvern se jagħmilha diffiċli biex din l-għaqda tas-soċjetà ċivili tibqa' teżisti. Aħna mhux se nċedu, kieku mhux se nibqgħu niġu hawn għal 41 xahar, mhux se nbaxxu il-volum, iddikjaraw Repubblika. Waqt din il-fġieli għamlu l-interventi tagħhom Alessandra De Crespo, Nils Mart Costantino, Paula Fleury Soler u Vicky Ann Cremona.